Frederick Mifsud, ir-raġel ta' 39 sena mis-Siġġiewi li f'Awwissu tal-2020 aggredixxa Żvediża waqt li kienet qed tixxemmex fil-Belt Valletta, ingħata sentenza ta' 13-il xahar ħabs. Il-Maġistrat Nadine Lija qiset kif il-vittma trawmatizzat ruħha b'dan l-inċident u nnutat li hija ġarbet ġrieħ ħfief u mhux gravi. Minkejja dan hija xorta sabet li r-raġel ħati tar-rejat. Fil-qorti l-Żvediża kienet irrakkuntat li Mifsud qabeż fuqha, qabadha minn xara u ħebba lija u kisrilha mneħħirha. Qalet li ħasbet li r-raġel kien tfixkel f'saqajja iżda mbagħad huwa ma qamx minn fuqha. Dak il-ħin hija bdiet taħseb li kien se joqtolha jew jistupraha. Din Donovan Frendo żagħżugħ ta' 23 sena akkużat li qatel f'hit and run lil Antoine de Gabriele fiż-Żejtun kien qal lil ħabibtu li kien għadu kemm tajjar lil xi ħadd u ma kellux aptit jiltaqa' magħha. Dan id-dettall ħareġ meta l-erba' komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda f'dan il-każ li fih iż-żagħżugħ qed wieġeb li mhux ħati. Fi seduta tal-lum xedet il-ħabiba taż-żagħżugħ li qalet li Frendo kien batilha ritratt tal-karozza bil-windscreen imkisser u li wara ħassret il-konverzazzjoni li kellu fuq l-Instagram u qalet biha lil nannita u lill-pulizija. Fil-qorti xedt ukoll surġent tal-pulizija li qal li l-kuġin tal-vittma kien inkwetat li De Gabriele ma rritornax lura d-dar u għamel rapport għand il-pulizija. Il-qorti kriminali tal-appell konfermat is-sentenza ta' ħabs għal David Nicholas Xwiereb wara li kien instab ħati li stupra mara li riedet ittemm ir-relazzjoni tagħha miegħu. Xwiereb ingħata din is-sentenza s-sena li għaddiet u permezz tal-avukat difensur ressa appell. Fi seduta tal-lum l-imħallef Edwina Grima konfermat is-sentenza li kienet ingħatat mill-qorti tal-maġistrati u waqqet l-appell. F'seduti preċedenti l-pulizija kienet ċedet kif wieħed mill-filmati preżentati il-vittma deret tibki fil-waqt li l-akkużat neżżaħħa u kellu x'jaqsam magħha. Ġew ippreżentati wkoll bosta messaġġi ta' theddid li beda jibgħatilha li fihom fost l-oħrajn l-akkużat għallilha li jekk ried seta' jirvinha u li jaf ikun l-iktar raġel selvaġġ fuq wiċċ id-dinja.